Mis-Sibt jibdew jinxteħtu l-voti. Is-Sibt jibda l-unika survey li jott. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Tabela beda diskors b'appell b'saħħtu l-ġimgħa filgħaxija fil-Fgura. Lejlet li n-nies jibdew jivvutaw u jażlu bejn min irid jieħu lil Malta fil-passat u min għandu viżjoni b'elf proposta xi jwettaq għal Malta aħjar. Fi Vjal il-Kottoner, Robert Tabela kompla jispjega l-pjan u l-viżjoni tal-Partit Laburista li tixet l-importanza li l-poplu jażel il-Partit Laburista biex jibqa' jmexxih tul il-5 snin li ġejjin. Nistedinkom, għamlu lilkom infuskom, del-mistoqsija, staqsu, jekk f'sentejn li ma kienu faċli xejn, konnix magħkom, l-Awċin u l-Maltin, staqsu, jekk ħadniex kull deċiżjoni li kien hemm bżonn biex ħarisna l-ħajjiet. Staqsu jekk iddeċidejniex fil-ħin u tajjeb biex salvajna l-impjiegi. Staqsu lilkom infuskom jekk minkejja li kienu żminijiet bla preċedent ħloqniex il-bilanċ bejn is-saħħa u l-għajxien. U staqsu wkoll jekk konniex ta' appoġġ biżżejjed tan-negozji biex salvajna l-ekonomija. U jekk ir-risposta għal dan kollu hija iva, allura l-appellu biex tgħinuna nibnu fuq dak li għamilna. Għax jekk fid-diffikultà ħadna d-deċiżjoni tajba. Immaġinaw x'nistgħu nagħmlu jekk tafdawna b'mandat ġdid li jarana nibdew naħdmu mill-bidu fuq l-1000 proposta li għandna likom. Fil-waqt li elenka lista sħiħa ta' miżuri intiżi li jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u tal-Awċin, il-Prim Ministru innota li l-Partit Laburista jaħseb f'kulħadd u ma jinsa lil ħadd. Kif kien fil-Fgura semma l-investiment li sar f'dan id-distrett u aktar proġetti maġġuri li mistennija jkunu lesti fil-futur qrib. Sal-aħħar ta' din is-sena ser jinfetaħ il-Pawla Health Hub. Se jitlesta il-bini ta' kumpless ġdid tal-futbol u rugby ġewwa raħal ġdid. Iż-żona li fuqu qed jinbena dan il-kumpless se nittrasformawha minn miżbla għal ċentru sportiv tal-ogħla standards. Dan investiment li se jaqbes is-7 miljun euro. U araw ftit, mill-miżbliet aħna għamilna żewġ spazji miftuħa ġodda u ċentru sportiv. U ħaddieħor minn miżbla kien jagħmel oħra u oħra u oħra għax ma kellhomx pjan. Il-Prim Ministru appella biex min għadu ma ġabarx il-vot imur jiġbru. Semma nies bħal Beppe Fenekadami, Jason Azzopardi, Karol Aquilina u David Aġus li se jerġgħu imexxu lil pajjiżna jekk in-nies jibqgħu id-dar u ma jħorġux jivvutaw. Wieħed li jekk jingħata l-fiduċja se jżomm saqajh mal-art bħalma għamel sa issa u aktar ma tkun b'saħħitha il-fiduċja, aktar se tkun b'saħħitha l-umiltà. Qal li l-Partit Laburista se jsarraf il-fiduċja f'xogħol u aktar ġid għal familji Maltin u Awċin. Hawn min iridkom temnu li l-vot tagħkom mhux se jagħmel differenza. Hawn min irid jgħid li qisu bil-fors se jirbaħ il-Partit Laburista. U daħlu sens li mhux importanti li tmur tivvota. Ara ma naqgħux għal din il-lixka. Sa issa waqt li qed nitkellmu għadu ma ġiex mixħud vot wieħed. L-elezzjoni tibda xejn b'xejn.